Id-deputat nazzjonalista Joe Giglio spiċċa jeħoda kontra d-deputati sħabu stess fil-grupp parlamentari nazzjonalista. Dan waqt dibattitu fuq l-Istazzjon Nazzjonali kontra l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Giglio prova jmeri lill-gazzetti indipendenti u saħansitra lill-Ministru Attard u sostna li jisem l-imħallef Consuelo Scerri Herrera bħala nominata proposta mill-Gvern għal kariga ta' prim imħallef tela għad-diskussjoni fil-grupp parlamentari nazzjonalista. Madankollu kien hawn li l-Ministru Attard irrimarkalu li sħabu fil-grupp parlamentari stess qalu li dan mhux minnu, b'Giglio jgħid hekk. Isem ta' Consuelo Scerri Herrera tela grupp parlamentari. Of course tela. Inti taħseb għax il-kollegi tiegħek qalu differenti. jgħidu li jridu, minuta, jgħidu li jridu. Mhux tal-li hekk tal-li Giglio prova jirridikola lil sħabu u jgħid li wħud minnhom ma kinux jafu minni tant li kellu jurihom is-CV tagħha. Bħala shadow, kelli l-dawk illi ma jafux eżattament minni, illi kelli nagħti reżumé dwar il-kwalifika kollha tagħha. Int qed temmen l-ispin ta' Super One. Mhux hekk, kollu spin bħal kap tal-Oppożizzjoni. Qed temmen l-ispin ta' Super One. Fil-fatt il-Ministru Attard qal li fil-verità Alex Borg u Joe Giglio kellhom problema jikkonvinċu lil fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista. Ħares fajnejk li mhu veru xejn. Qed nħares fajnejk li mhu veru xejn. Ħares fajnejk li mhu veru xejn. Bħalma inti ġejt stajt. Li ma ġietx diskussa. Inti taħseb li ma ġietx diskussa. konvinti li għażla tajba imma kellkom problema biex tikkonvinċu sħabkom. Din id-dikjarazzjoni mill-Ministru Jonathan Attard mur id fit ukoll ma dak li rrapportaw il-gazzetti indipendenti fejn ġie spjegat li Alex Borg kienet jikkonsulta biss ma' avukat qrib il-Partit Nazzjonalista. Dan ma kien ħadd ħlief Jason Azzopardi, bidan tal-aħħar akkosta kollox qatt ma aċċetta li l-imħallef Consuelo Scerri Herrera tkun prim imħallef. U bekk Alex Borg u l-Partit Nazzjonalista kellu jbaxxi rasu, iċedi u jgħid le. Dan minkejja li anke kif qal il-Prim Ministru Roberta Bela fil-Parlament, Borg kien fil-verità favorija u kienu stess li webbila għal din il-kariga.